Nselmilkom, jien Lorjana Brinkat, nagħtikom merħba l-ġimgħa ta' Kamra Sportiva. Il-programm li jżommkom aġġornati fuq il-programmi kollha li dan in-netwerk ser joffrilkom matul din il-ġimgħa. Din il-ġimgħa sejrin naraw xi programmi li ser ikollna bejn il-lejla il-5 ta' Jannar u l-ħamis 11 ta' Jannar li ġej. Il-lejla fit-8 Mark Xkembri irreaġixxi għal konfront mir-rawn tal-aħħar 16 tal-Koppa Italja bejn Juventus u Salernitana x'għandira rrekordjata. Għada fit-3:15 l-editur Antonello Abela jidħol f'xandira diretta ftit minuti wara l-logħba Inter kontra Verona mis-Serje A biex itina l-opinjoni tiegħu fuq dak li ser inkunu rajna ġewwa l-Istadio Giuseppe Meazza. Il-ħadd fit-8:30 ser ikollna l-ewwel programm mis-sensiela Mix Zone għal din il-ġimgħa. Dan ser ikun programm li ser jixxandar live u ser jitratta żewġ logħbiet mis-Serje A li huma Juventus kontra Salernitana ma' Mark Xkembri u Empoli kontra Milan ma' Joseph Magri. L-għada tnejn fl-istess ħin Mix Zone ser ilaqqana ma' Karl Parnis għal kummenti tiegħu fuq il-konfront dirett li Roma ser ikunu lagħbu kontra Atalanta fis-Serje A Taljana. Dan il-programm ser jaraw ukoll il-Karl Xkembri u Julian Grixti jirreaġixxu u jiddiskutu l-logħba bejn Arsenal u Liverpool FC mill-FA Cup. It-tlieta fit-8 nisimgħu ir-reazzjoni ta' Brady Buġejja għal-logħba li Manchester United ser ikunu lagħbu għand Wigan Athletic il-ġurnata ta' qabel bħala parti mit-tielet round tal-FA Cup. Din ser tkun xandira rrekordjata. Il-ħamis fit-8:30 ikollna programm ieħor mis-sensiela Mix Zone xandira diretta matulu Julian Grixti ser jirreaġixxi għal-logħba Liverpool FC kontra Fulham mill-ewwel leg tas-semi-final tat-Tazza Carabao. Barra minn hekk ser ikollna wkoll reazzjonijiet tal-logħbiet tal-kwarti tal-finali tal-Koppa Italja bejn Milan u Atalanta flimkien ma' Joseph Magri u d-derbi tal-kapitali bejn Lazio u Roma flimkien ma' Karl Parnis. Fakkarkom biex titlu fuq l-istazzjon uffiċjali tagħna fuq il-YouTube, il-Kamra Sportiva, fejn hemmhekk ser issibu l-videos kollha li joħorġu minn ħin għal ieħor fuq il-paġna tagħna ta' Facebook. Sakemm nerġgħu niltaqgħu bħalhom ġimgħa għal programm ieħor ta' din is-sensiela jiena Lorjana Brinkat ma fadalli xejn xi nżid ħlif nirringrazzjakom talli segwejtu dan il-programm u nsellmilkom.